Waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, minkejja li l-kelma tiġdid ġiet repetuta mhux ftit, spikkaw is-soltu botti li jikkaratterizzaw il-qasma interna bejn iż-żewġ fazzjonijiet li eżżew l-istrutturi tal-Partit tal-Pjetà. L-ixprun ta' dawn il-botti kienet Graziella Gallia, kunsilliera f'San Pawl il-Baħar u li f'Marzu li għadda tefet isimha għal elezzjoni każwali fuq 12 distrett sabiex tieħu post l-ex kap Simon Busuttil fil-Parlament, siġġu li rebħu David Take. Is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali spjegaw kif id-disfatta ta' Gallia fl-elezzjoni każwali ma niżlitilha xejn tajjeb u sal-lum għad hemm rammarezza qawwija bejnha u bejn David Take. L-istess sorsi spjegaw kif l-indirizz tagħha waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Ħadd kien xhieda ta' dan, hekk kif ħarġet onqa għall-kap u fetħet attakk fuq l-allegazzjonijiet li għamel Take fil-konfront tal-kap Adrian Delija. F'botta indiretta maċara l-ewwel akkużatu li qed ifittex il-glorja personali. Il-politika m'għandix tkun lodda biex infittxu l-glorja personali. Komplit Take kif min iressaq l-allegazzjonijiet għandu jagħmel dan bil-fatti inkella għal xejn jiftaħ ħalqu. Jekk ma jkollniex il-fatti f'idejna, ikun kollu għal xejn niftħu ħalqna. Dan l-istess sentiment rażmettih il-kap Adrian Delija waqt intervista ftit tal-jimilu hekk kif prova jemmina l-allegazzjonijiet ta' David Take. Jekk David Take senilu mhux illum diġà kellu informazzjoni. Għalfejn m'għaddiex lill-Pulizija senilu. Madankollu d-deputat nazzjonalista li jissimpatizza ferm mal-fazzjoni Busuttil ma ħallihiex għaddejja lix-xa. Ftit tassijat wara li ntemm il-Kunsill Ġenerali filmat fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Take saħaq li min imexxi l-Partit Nazzjonalista għandu jkun nadif saħansitra anke minn suspetti. Huwa partit illi jkun immexxi illi huma above suspicion. Senilu fuq l-Istazzjon Nazzjonali Take kien allega li Jorgen Fenek offra lil Delija 50,000 euro biex David Casa ma jitlax fil-Parlament Ewropew. Kemm kien l-ammont illi offra Jorgen Fenek biex David Casa lil partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx jekk intix informat illi offra 50,000 euro Jorgen Fenek biex Casa ma jiġix elett? Is-suspetti fuq Delija reġgħu telgħu f'wiċċ lill-maftit tal-jimilu wara li Melvin Tewma taħ ġurament għal Jorgen Fenek irrepeta l-istess allegazzjoni li għamel David Take. Dakinhar David Take talab lill-Pulizija biex tinvestiga dan il-każ filwaqt li talab għal investigazzjoni interna fil-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.